Salutate la capolista! Fiorentina xejn, Inter wieħed. U permezz ta' dan ir-riżultat u wkoll billi nirringrazzjaw lill-Empoli, l-Inter terġa' titla' lura fl-ewwel post, lura fejn xirqilna, lura fil-quttata, lura fejn nispera illi nkunu b'26 ta' Mejju li ġej. Għalkemm it-triq għadha twila ħafna u mimlija ostakli. Imma, ħanibdew nitkellmu ftit fuq il-logħba Fiorentina Inter. Infakrukom ukoll illi qegħdin f'għandira diretta u nitlu wkoll biex tintervizzu miegħi ukoll matul dina x-xandira. Mela nibdew bħas-soltu billi nitkellmu fuq informazzjoni inizjali kif mistenni Asllani u Frattesi titolari. Il-bidla l-oħra li kellna kienet li Bastoni ħaposta ċerbi fil-difiża fista illi għaċerbi jistriħ ftit ukoll. Devraj fin-not Napoli jista' jkun plejer validu. Logħba li ġiet deċiża mis-soltu gowl ta' Lautaro Martinez li kif jgħid ukoll il-kummentar għal ukoll il-kummentatur tal-logħba Lautaro Martinez għal grazzja talla qed isir sentenza. Kull logħba qed jiskurja jalla jibqa' sejjer hekk ħanejdu hekk għaliex importanti illi ikun ukoll hu il-plejer li jmexxina l-objettivi l-kbar illi fadlilna illi kif kulħadd jaf huma t-tieni stilla fejn tidħol l-Italja u fimni l-ħolma tar-raba' Champions League għada hemm fuq l-Ewropa naħu nitkellmu. Illum naħseb li kienet logħba wkoll illi kkonfermat il-fatt tal-fejn minkejja l-fatt li llum konna mingħajr Barella u mingħajr Çalhanoğlu meta kont moħħi mistrieħ. L-assist ġie minn corner delizzjuż ta' Asllani u naħseb illi llum lil Ċala fejn seta' ir-replace tajjeb għalkemm ovvjament Çalhanoğlu jibqa' Çalhanoğlu. Min-naħa l-oħra anke Frattesi, fimni senza famja senza lode, vot sitta, kellu logħba għamel xogħlu u nistgħu ngħidu hekk ta' semu llum. L-era li fil-fema tiegħi kien deċiżiv fil-rebħa tal-lejla illum reġa' kien Jan Sommer il-gowler illi l-ewwel ġab save spettakolari fuq Bonaventura u mbagħad laqa dak il-penalty fuq Nico Gonzalez, penalty illi jekk irrid inkun onest kont naqra perpless bid-deċiżjoni għaliex jiena fil-fema tiegħi għall-inqas l-ewwel ma ppanċja kien il-ballun u mbagħad accidentalment laqat wiċċ l-attakkant tal-Fjorentina. Alla faċċa wkoll ta' dawn kollha għażuna jibku marotta lik, marotta lik, marotta lik. Jiena fil-fema tiegħi il-penalty ma kienx. Biss għax naf li wkoll forsi se jkun hemm insejqajja mill-punt, id-deċiżjoni l-oħra li kellna fejn kien hemm id-deċiżjoni bejn Bastoni u l-attakkant tal-Fjorentina naħseb li dak il-penalty seta' ngħata u seta' le ma kuntatti bħal dawk ikollna simin ħafna tista' tgħid kważi f'kull logħba dak huwa l-kuntatt ta' corner vuol dire ngħidu kienet deċiżjoni ta' 50-50. Fiorentina li labu tajjeb tawna logħba tawna ħar time, speċjalment dak Zola illi kien xewka kbira illum. Qatt mi faċli tirbaħ ġewwa Firenze, imma issa jidher li għandna ran tajba x'kemm ilu Inzaghi coach dejjem irbaħna hemmhekk. Jiġifieri kif ħanaqbad ngħidilkom. Tal-lum kien riżultat importanti anke kif qed jgħidu Manuel Gauci u Glenn Caruana il-fatt li konna mingħajr żewġ pedin importanti
bħalma huma Çalhanoğlu u Nick Barella illi ma nistgħux ninsew. Nowel Tabone qed jgħidilna illi Bastoni illum kien il-plejer tal-logħba, Bastoni kellu logħba tajba naqbel miegħek imma jiena kieku l-plejer tal-logħba inti għal ta' warajja. Jiġifieri il-Sommer, Voldiri naħseb li Sommer kien iktar deċiżiv fuq l-azzjoni. Qed nara wkoll dokumenti fuq forums oħrajn mingħand Kert Rapa li nsellimlu li qabel miegħi fuq fuq Aslani. Simon Grabil qed jgħidilna wkoll li issa ġo Ferenc għandna rekord tajjeb, Voldiri kien importanti wkoll illi noħorġu rebbieħin minn fuq din il-logħba anke fid-dawl tal-fatt li l-bieraħ il-rivali diretti tagħna l-Juventus fallew mal-Empoli, il-Milan ġew duru mal-Bologna għaldaqstant ukoll ma rridux ninsew li għandna logħba nieqsa imma jiena l-pari li nagħti lil kulħadd huwa illi nimxu logħba logħba qed nara żjed kummenti. Simon għattata dokument għatajjeb fil-tema tiegħi, imnalla ma kellniex il-Handanovic għax kieku Simon għadna qed nilagħbu laser tag bejn il-lasti, żittielek jiena. Qed jgħid wieħed qed jaqbel miegħi fuq Sober, Sejf Bellezza u Angelo Farrugia qed jgħidilna xorta tom penalty li ma kienx u l-far kien ċar li ħalballu l-ewwel. Nerġa' ngħidu alla faċċa del Marottalin illi jgħidulna t-tifożi avversarji tagħna għamala sempre. Jiena s-sax bħala kumment fuq din il-logħba m'għandix iżjed xi nżid ħlief il qed nara lis-Sur Mark x'kemm li jgħid li hawn intom ir-rivali tagħkom huma intom stess, Mark jien u inti kemm il-darba nitkellmu ta' kuljum, jiġifieri taf kif naħsibha, jien nibqa' nsostni illi għall-inqas għalissa intom ħtibqgħu matjulna sal-aħħar ġurnata biss naħseb li nhar il-ħadd se tkun logħba li tista' tgħid ħafna fuq id-destin tal-kampjonat Inter Juventus. Logħba li ħanibdew nibbildjaw għaliha anke wkoll bħala kamra sportiva minn nhar il-ħamis li ġej il-programm botta u risposta fejn ser nkunu qegħdin nagħtu preview tal-logħba Inter Juventus u mbagħad bħalissa ġimgħa jien u l-ħabib tiegħi Mark Kembri wara li filgħodu nkunu ħadna pizza tajba flimkien filgħaxija se nkunu qegħdin on air niddiskutu dina il-partita. Jiġifieri għandna tim nitkellmu ħafna fuq din il-logħba Inter kontra Juventus, logħba illi ninsab ċert se twaqqaf nofs Malta meta tqis illi anki hawn Malta u r-rivalità qawwija bejn iż-żewġ settijiet ta' supporters. Jiena issa m'għandi xejn xi nżid, nfakkarkom illi dan il-programm minn hawn u ftit ieħor ser ikun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna bħalma se jkunu l-programmi l-oħra passati li kellna nħeġġitkom biex tafsu dik is-subscribe ħalli ma tkunu qed titilfu xejn minn dak kollu illi qegħdin intellaw programmi tista' tgħid ta' kuljum fuq in-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva u għadna ma bdejniex l-istaġun tal-Formula 1. Jiġifieri l-appuntament tagħna magħkom huwa l-għada il-150 programm mis-sensiela Mixum fejn se nkunu qed nitkellmu fuq iż-żewġ logħbiet tal-FA Cup bejn Liverpool u Norwich ma' Julian Grishti u Newport County kontra Manchester United ma' Brady. Poġġejja nħeġġitkom biex għadha fit-8 nofs tkunu magħna għal dawk iż-żewġ programmi. Jien issa se nħallikom ħalli mmur nara x'għandhom xi jgħidu dawk il-qattan dannati ta' Sky Calcio Club ibda minn dak il-bikkej ta' karessa l-ewwel wieħed. Lejl it-tajjeb, forza Inter u niltaqgħu ħbieb u tuħsib.